ċaġa oħra, ħafna nies jikkupjaw ukoll il-ħinijiet tal-ikel li jikol ħaddieħor. Proset. U dik tinkwitani ftit, għax jekk jiena pereżempju ġejtaw u ħadd breakfast imma naf illi missjani eskort sa 23 ma nista' miss xejn għax nkun fuq il-programm, inti mhux neċessarjament tittabel bħali, għax jekk inti tinqabad fil-kċina qed nagħti eżempju fuqi biex ma nagħti eżempju fuq ħadd. Jekk inti tinqabad fil-kċina qed issajjar fil-ħin illi jinqeda xogħol, inti iktar għandek tentazzjoni minni biex tiekol. Mela kemm importanti li tippjana meta tiekol għall-lifestyle tiegħek. Proset, Sef, proset. Biex inżid miegħek kemm hu sabiħ illi nsibu il-ħin illi niklu għall-kwiet. Mela jekk inti bil-ġen pereżempju jgħidulek għandek 5 minutes break, Sef, u tmur tibla l-ikel, dik x'esperjenza hi. Apparti li hemm anke aktar konsegwenzi ta' minn baqgħu l-ikel fuq l-istonku minn tara Ma jsostnikx l-ikel. Għastiħu pjaċir bih il-kelma. Mela ejjew naħarbu mill-idea antika illi forsi ġenwinament kienu għalmuna li trid tiekol bil-fors kull 3 sigħat. Il-kelma bil-fors hija gidba kif inħobbu ngħidu faħxija, tajjeb. Għax dimet li bniedem għandu xi xjux bħal pereżempju it-sokkor li għandu bżonn jiekol ftit u spiss. Eżatt. Għal pubbliku ġenerali l-iktar importanti kemm kilt u iva anka x'kilt. Li toqgħod tikol kull 3 sigħat, number 1 fit-2023, ma nafx kemm vijaw li toqgħod bl-alarmi ħan iekol li ssir skjaf literalment tal-ħin mija dajba xejn. Mela inti prepara illi dak li kelli li idealment qaltlek il-nutritionist bl-ammonti li għandek bżonn, jew bil-portions bil-daqsijiet li għandek bżonn. Ħadd ikollhom fix inti komdu jew komda idealment fix ħin qiegħda għall-kwiet. Tajjeb, sa tgħidli għall-kwiet bitfall jiġru l-emmulaw, ħafna hemm li qed tiekol jien nafu qed is-suq. Mhux hekk? Dejjem hemm il-best case u l